kont taf li jibnek ġi biex jisalva lilna. Marija int kont taf li ġi ukoll biex jissaltan fuq id-dinja. Kont taf li ġi ukoll biex jiftħilna l-bib tal-ġenna. Dan libel li jintlit kienu kol fil-ħin u l-waqt ser jeħles li Fajla verx nifdisa xurt għala, tarbija fil-ġuf mibawt minn Alla. Kellhom jitilqu biex ukoll jinkidbu ħabba din il-liġi li ħarġet minn Ċesar Jagustu. Telqu minn Nazareta fil-Galilea, fil-Bartu l-Kes ħatretom lejn il-Ġudija. Dow mixin fid-disinet l-lum idu jaslu, dammu madwar 4 jiem u xew 150 kilometru fl-axħar waslu. Dan il-qosmu Betlehem, doħabtu l-bibin bi forsi xi kuna akken. Marija biex twellet wasalla il-ħin, ma setawx jisbu fej joqogħdu għax kienu kollha memlijin. Rawalqa fil-viċin, ma kellhomx għażlu oħra, għalhekk daħlu hemm ġewwa għax Marija kien immissa madwar in-naġ b'naqat tibem miġbura. Hemmhekk fejn hija welditu fisqittu poġġitu ġodin il-maġtura. biex jisalva lilna. Marija int kont taf li ġi ukoll biex jissaltan fuq id-dinja. Kont taf li ġi ukoll biex jiftħilna l-bib tal-ġenna. Dan libel li jintlit kien ukoll fil-ħin u l-waqt ser jeħles lilna. Marija inti kont taf issa jimxi fuq l-ilma, jitfajjel l-istatina u s-salvatur ta' din id-dinja. Se jibqa' jisemma storja li mhux ħajkunu bħala fejn dak li jimxi xi jimxi u l-amiċi jara. L-mument li jitkellem mirakli jseħħu, l-mument li tnissu n-nies iffiqu, il-qawwa li għandu kif semmi jismu. L-infern ma jiflaħxa li ħuxjatin jikredu, tarbija ta' ġufek li inti tiġġor. Il-mument li teħilsu seħħ lilek ukoll ġie f'din id-dinja biex għadu bitna jkun sakrifiċċju kont ta' bnedmus u għadu salla innifsu l-unik ħames biex jiftaħilna bibal-ġenna biex nintaw mal-missier u konna ħajja għad-terna. Għalek ngħidlek grazzi x'intajta il-Kristu, inti ġibt is-salvatur ta' din id-dinja l-momenti minn ġufek Ħristu wellittu.